Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami jaħrab milli jgħid jekk jaqbilx mal-ħruġ ta' permessi biex tinbena farmhouse fil-witt tal-Baħrija. Il-farmhouse inbniet minn Viktor Xerri, ex-President tal-Partit Nazzjonalista u kandidat fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet fisem l-istess partit. Il-permess biex tinbena l-binja f'żona barra mill-konfini tal-iżvilupp ħareġ fi żmien Gvern Nazzjonalista. Xerri ngħata permess biex jibni fil-witt tal-Baħrija f'sit ekoloġiku li jifforma parti minn Natura 2000. Beppe Fenekadami baqa' ma weġibx għall-mistoqsija ta' One News dwar jekk jaqbilx ma' dan l-iżvilupp f'sit ekoloġiku fi żmien Gvern Nazzjonalista. Nistgħu nargumentaw kemm trid jekk mistux inħareġ dak il-permess jew le, jekk hux ambjentalment sabiħ jew le. Taħseb li missu nħareġ jew ma missux? Nistgħu nagħmlu hemm argumenti li jekk tajli jiena dak il-binja sabiħa jew le ngħidlek li mhix sabiħa jekk għaddix through all the motions ta' dak l-applikazzjoni naħseb illi għaddaw il-mepa ddeċidiet dak il-mod. Fl-2009 Viktor Xerri kien qal li dan il-bini se jkun għall-użu personali tiegħu. Iżda llum il-binja tinsab għal bejħ għal prezz ta' €860,000.